89% tan-negozji Maltin qed imorru aħjar fis-suq komuni Ewropew, jiġifieri pajjiżna bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn studju li sar mill-Malta Business Bureau fl-okkażjoni tal-15 anniversarju ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-President tad-Delegazzjoni Simon De Cesare qal li mill-istudju ħareġ li 96% tan-negozji f'pajjiżna jixtiequ li liġijiet tas-servizzi tal-Unjoni Ewropea fejn jidħlu n-negozji għandhom ikunu aktar sempliċi li ma' dikjarazzjoni la ssir minn diversi negozji fl-Ewropa kollha. Iżda l-istess problema qed tidher saħansitra f'pajjiżna b'35% mhuma sodisfatti b'xejn bin-nuqqas ta' infurzar f'Malta, filwaqt li 26% oħra ilmentaw dwar in-nuqqas ta' effiċjenza fl-implementazzjoni. F'dan ir-rigward, id-delegazzjoni resqet numru ta' rakkomandazzjonijiet biex in-negozji Maltin jimxu b'mod aktar effiċjenti. Huma saħqu wkoll li l-Unjoni Ewropea għandha tejjeb l-għodot għan-negozji biex dawn jingħataw aktar poter u għajnuna. L-aħħar rakkomandazzjoni tagħhom li hemm bżonn proċess effiċjenti ta' konsultazzjoni biex titjib il-puntwalità u l-effiċjenza fit-dħul tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea f'pajjiżna ħalli bekk nimxu bl-istess pass ta' pajjiżi Ewropej oħra.